Klijenti tal-Enemalta li għandhom smart meter imbabas u ma jmorrux jirregolawh se jsibu l-korporazzjoni tieħu passi kontrihom skont il-liġi. Enfasizza dan il-kap eżekuttiv tal-korporazzjoni Fredrik Azzoppardi f'kummenti lil One News. Għalkemm ma tax iċ-ċifri preċiżi, Azzoppardi qal ukoll li kien hemm qatt inkoraġġanti ta' klijenti li resqu l-quddiem biex jirregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom. Dawn kienu mitluba jħallsu dak li gawdew, multa u jagħtu iktar informazzjoni. Iva kien hemm diversi persuni u bħala numru huwa inkoraġġanti li resqu l-quddiem sabiex jirregolarizzaw il-pożizzjoni tagħhom fuq bażi regolari kontinwa kuljum qegħdin jersqu aktar nies. Azzoppardi jitkellem dwar il-konsegwenzi ta' serq bħal dan fuq l-Enemalta u għalhekk jisħaq li l-korporazzjoni se tieħdu bis-serjetà. Fil-fatt, mill-iskema biex persuni jersqu l-quddiem, il-korporazzjoni kisbet tarif li ma kellix. Qed tidħol informazzjoni, hemm informazzjoni li konna diġà nafu biha, biss tieħla informazzjoni wkoll ġdida. Informazzjoni li qed tgħinna fl-investigazzjonijiet tagħna fl-imkien mal-Pulizija u naħseb li riżultat ta' dan wieħed seta' jara li anke tresqu persuni tul dawn l-aħħar 15 minn meta bdiet l-iskema u kien hemm anke frott tal-għajnuna li qed ingħataw mill-persuni li qed jersqu l-quddiem u jibbenefikaw minn din l-iskema. L-iskema tagħlaq fis-7 ta' April u Azzoppardi jagħmilha ċara li wieħed għandu jirregola l-pożizzjoni tiegħu għax inkella l-konsegwenzi se jkunu għar. Bażikament kif ġie diġà mħabbar għandhom 6 ġimgħat li tagħlaq fis-7 ta' April, kull min se jersaq l-quddiem u jagħti l-informazzjoni kollha u sħiħa u jgħid il-verità dan bażikament mhux se jittieħdu passi ulterjuri imma se nimxu skont il-liġi fejn jidħol serq u mhux se jitresqu l-qorti fuq tixħim. Imma ovvjament wara dik se nkunu qegħdin immexxu skont il-liġi u mhux ħajbenefikaw mill-iskema